Ejja, fija, kważi wasanna. Tony għaw joqgħod. Tony għaw joqgħod. Mela, qegħdin fit-triq is-saqwi l-imġar. ġmielaw. Ħafna ġmiel. U jekk tiftakru, kellna il-personalità tal-ġimgħa għaddiet il-beżuża illi xtaq jiġi joqgħod l-imġar kieku u hekk għamilna aħna ġejna l-imġar. Sibna xħab mill-imġar, issa li ħajrakkuntana daqsxejn dwar l-imġar u xħab partikolari ħafna jħabtulu. Emmu, is-sur Tony Sammut. Ek jgħidu li jina. Kollu emmur, sebu ġek. Ara, ħan kunu ċerti li hu. Inti kellek xtaqsam mal-ġebel tal-Knisja? Kelli. Mela hu. Bidu sa tmim. Din it-triq jisimha triq is-saqwi. Għax qudiem naw kollu saqwi. U kollu saqwi ta' veru f'liema sens. Hawnhekk kollu ilma tax-xita ġieri. Imħawfer l-ispira, mux ilma tal-boreholes, antiki. Furdiri kollu ilma antik. Imħawfer bil-boqqon l-ispejjer u sibu l-ilma u bdew itella u għamilna għanna anka ġwibi u d-dimna. Ejjorejna, marru dawra. Għawnek għanna ġwibi jara. Naħznu l-ilma ġafijon, anka fi xitwa. Diri bħal dawn għanna għan fuq u għanna għawnek għaw isfel. Allura bekk di l-triq semmi l-triq is-saqwi. Ir-raba saqwi għax ikun jissaqqa. Sewa, kieku ma jisaqqiex kieku. Jkun bali. Ftakkara mill-social studies. Isma, qed nitkellmu fuq l-eliqi, fuq il-saqwi, mux sabi jena naħseb laħjar immurru fit-tieni post tijak, x'taħseb? Immorru. Ton, ftit il-bot mid-dar tijak għaw imnamra tijak. Lala. U l-eliqi tal-imġar. Famużi. Famużi, imsemmi. Xtajdinna fuq lala? L-għalqa hawnhekk għandna ħafna affarijiet tajbin. Għandna l-ilma tajjeb, l-ilma tal-ispejjer tal-antik, għurdini l-ilma kollu tax-xita, li ġaw jgħaddim il-blat u jinġama fuq it-tafal u mbagħad jitla. Namlu ġwibi, għandna ħamrija ħamra, jagħmel kollox fuqha dik tajba għal kolunkwa prodott u billi iż-żmien ilu bdiewa li kienu bdiewa n-nettana li kienu bdiewa. L-esperjenza dejjem tikber U tirfina. Tirfina. U bad bit-teknoloġija l-om il-ġurnata, inti tkabbar kollox, u? Nabbar kollox. U taħdem ħafna sijat. Ejju, naħdmu ħafna sijat. Bil-ħadd kollox għadli. Ejju, issa għedin naħdmu bil-ħadd kollox. ħaġa billi jiġi x-xogħol ta' barra biex il-prodott Malti, il-mara tad-dar, ikolla il-prodott Malti ma ta' barra u ikolla l-għażla għalih. Jien dejjem nirriklama il-prodott Malti mawx aħjar minnu. Delegazzjoni insemmija li ġiet minn barra kienu surmastrijiet tal-iskola ġew mill-Unjoni Ewropea kollha mhux minn pajjiż wieħed. Wilqajthom u kelli l-frawli u dawaqthom il-frawli kollha qalu li bħal din qatt ma daw. Ħalli nurih ftit kif kien isir. Hawnhekk kien ikun ġej l-ilma. Minn ġal-konali kien ikun ġej l-ilma, hawnhekk jingħalaq biex kejjer, ikollu xi taġel m'għadux jintuża, jew xi dix m'għadux jintuża, u jidaħħal id-dix jew it-taġel u jwadbilha l-ilma. Fuqha. Ħalli jsaqqi hekk. Mela, kien idum ħafna. Urdieri u dan ma kienx ikollhom li ikbar għax ma kienx ikun jista' jkun anke bistata. Issa kif kienu jaqtawhom dik interessanti? Din kienu jaqtawhom, kellhom din il-qara twila. Din tkun mawġa ftit iżjed milli din, iżomma taħt idu hekk u jaqta'
u jwaddab ġafija. Issa kienet tkun mawġa biex il-frawla ma tinżilx minn hawnhekk għala u isfel u toħu daqqa u titaffas. Kienet tinżel titgerbeb bil-mod u tinżel l-isfel biex ma tirvinax ruħha. U din hawnhekk x'intintila tiġi għalġa dik il-bixkilla, tiġi għalġa din il-bixkilla u tfarraħa u tiġi ġal-bixkilla. Xin tiġi ġal-bixkilla x'intintila kien ikun hemm il-qasab li għadhom jeżistu llum, jaqtawlhom il-werqa, jagħmluha fuq il-bixkilla, jagħmluha ħabla minn hawnhekk biex ma taħroġ u din jagħmluha fuq il-kerettu. U plastik xej. Plastik Xej. Il-ħabla kien ikun hemm, għax kienet tkun plastik, għax kienet tkun Tal-ħabel, ħabel. Interessanti imma l-ħin li ju minn hawnhekk għall-Knisja. Dir knisja l-għanna qoddimna għanda storja mxek u għanda storja illi tinvolvi lilek. Għax kemm il-sema għamilt biex bnejtu għadin il-knisja? Jien għamilt 11 sena naħdem volontarju. Volontarju. U mhux waħdi, iż-żebbieħ u parti kbira mill-imġar kienu konna grupp. U x'għamiltu eżatt għax hemm storja? Dak konna namlu dak it-tundjaturi li fija. Nimlew il-konkos ta' bejn id-dublu, kolla dublu. Namlu l-arkipjanijiet, vurdiri bil-benzu. Dak kollu xogħol volontarju sar. U kontu nexxilkom tġibu l-affarijiet b'xejn, mhux hekk? Ejwa, il-maġġoranza konaw kontratturi, ma nsemmihom xax forsi ninsa u jgħidli li ma semmejtniex. Kienu jgħinu? Kienu dak li titlobhom mill-qalb kollha jtuqu. Jam, żrar, ġebel, u xejn. Kollox, kienu jtuk kollox. U kemm kellek budget fil-bidu għax int naf li kont il-kaxxieru wkoll. Kemm kellek biex tibda? Meta bdejna kellna 10,000 lira. Illi laqas tibda biex tibda. Għazat biex tibda knisja. Minti emmint fiha u saret. U saret, mux jiena biss emmint, emmen il-poplu kollu. U kellkom lajnuna tal-mulejna. Ejwa, naħseb ukoll, ekku. U jiena ngħidha ħafna drabi din, li meta tkun ġenwin, in-nies jaraw il-ġenwinità tiegħek jagħmlu kollox. U jtuk kollox, kull ma titlobu. L-istess storja tot għal-kooperativa. Xorta. Tlaqna. Nibdew billi ningrazzjaw il-qassisin, il-kappellani u l-kulħadd illi kienu ħadu sem fil-knisja li bdejt tgħidilna. Tajjeb, għax dak għamlu dmirhom iktar milli setaw. U hawnhekk qegħdin il-kooperattiva tal-imġar illi il-kunjatu tiegħek kien wieħed mill-fundaturi tal-bidu imma mbagħad ma żmien naqset is-saħħa u int kont wieħed minn dawk flimkien ma' ħafna oħrajn li qaġġejtu tajdu għal-ħajja illum il-President. Xi tfisser din il-għaqda lik? Din il-għaqda għalija tfisser ħafna għax l-informazzjoni li jaħroġ minn hawn u t-tagħlim li jaħroġ huwa kbir. Ma jidirx imma huwa kbir. Vurdiri kull tikka li tagħmel ikun hemm il-ġejt minna. 176. U kollha mill-imġar jew? Ejja, mill-imġar. Kollha mill-imġar. Il-numru u sustanza għandu sustanza għax huma veru bdiewa. Bdiewa ta' vera. Ta' vera. Ton, tant inti bnedem interessanti, nistgħu nagħmlu satej, mhux 8 minuti, imma ma nistgħux. Grazzi tal-li l-għajt li Wilsander u l-nies li qed jarawna. Ringrazzjakom ukoll tal-li ġejt. U tal-li dawwartna l-imġar minn għajnejk, tajjeb, mill-puntu di vista tiegħek, kieku kellek tgħix x'imkien ieħor mhux l-imġar. Fejn tmur? Jien naħseb il-manikata taġibni wkoll. Mela l-ġimgħa d-dieħla il-personalità tal-ġimgħa se tkun il-manikata. Grazzi Tom. Tajjeb, grazzi intom ukoll. Għal-ġimgħa d-dieħla.